Aħna rridu dak li jutana, rridu naħdmu ta' Sliema kif dejjem għamilna. Din kienet lajta tal-Barklora illi nġabru fix-xatta ta' Sliema il-posti li minnu kienu jaqalaw lajxin tagħhom ta' kuljum. Aħna dak huwa bid-dritt tal-Barklori li naqsmu minnaħa għall-oħra għax minn dejjem dal-permess kien jeżisti mhux illum minn żmien il-kavallieri dal-permess kien jeżisti. Allura aħna rridu ħlura bid-dritt. Mux bi pjaċir, bid-dritt, għax da dritt tal-Barklori. Il-Barklora kienu qegħdin jipprotestaw kontra ftehim li bih kienu projbiti milli jwaslu lil passiġġieri minn ta' Sliema l-Belt. Ftehim li suppost kellu jiskadi fl-2020, però b'mod sigriet reġa' ġie mġeddet għal 3 snin oħra. Imbagħad fl-2023 dan il-ftehim ta' estensjoni wkoll kellu jiskadi u suppost il-Barklori setgħu mill-ġdid jaħdmu bla restrizzjonijiet. Madankollu il-Barklora xorta ġew imwaqfa kif spjegat l-avukat Martina Farrugia li qed tirrappreżenta lil Barklora. Dawn in-nies ma jridu xejn b'xejn, ma jridux karità, jridu jaħdmu. Aħna ilna nitkellmu mal-awtoritajiet, kulħadd jaf il-pożizzjoni tagħna, għamilniha ċara kemm il-darba huma jridu jaħdmu u jaqsmu mhux biss jagħmlu l-Harbour Cruises għax huma dejjem ħadmu hekk. Il-President tal-Barklora spjega li meta t-turisti tillimituhom għal post wieħed biss dawn jispiċċaw jażlu alternattiva oħra u għalhekk jonqos ix-xogħol tagħhom. Barra minn hekk il-permess ikun dejjem imħallas biex il-Barklori ikunu jistgħu jaqsmu. Aħna ilu tagħna hekk minn żmien il-qedem. Id-dajsa Maltija qed jippruvaw joqtluha. Aħna qajjimni daqsxejn u m'hemm bżonn operatur ieħor jekk mandal kulħadd. Aħna rridu li hu tagħna, ma rridu nieħdu l-ħadd xogħol aħna li hu tagħna. Għal daqshekk aħna qed niġġieldu li hu tagħna rridu ħlura. Daqshekk.